Min se jivvota d-divorzju se jkollu jagħti kont tal-emilu quddiem Alla. Dan il-messaġġ twassal fittra pastorali li l-isqfijiet ta' pajjiżna ħarġu ġimgħa qabel l-elettorat imur jivvota fir-referendum dwar id-dritt ċivili tad-divorzju. L-emejjel tan-Nisrani dejjem isiru quddiem Sidina Ġesu Kristu u f'konfront mat-tagħlim tiegħu. Anki d-deċiżjoni fuq il-vot tar-referendum trid issir f'dan id-dawl li jien quddiem Ġesu se jkolli nagħti kont għall-għażla tiegħi. Din littra tinqara fil-Knejjes kollha ta' Malta u għawdex fil-quddies tas-Sibt flaxija u l-ġurnata tal-Ħadd. L-isqfijiet qalu li bħala rajja spiritwali ħassew il-bżonn li appellaw liċ-ċittadini biex bil-vot fir-referendum jesprimu l-konvinzjoni tagħhom dwar iż-żwieġ. Għażla favur id-divorzju twassal lejn aktar tifrik ta' żwieġ u l-familja u allura anki tal-valur u l-kwalità tal-ħajja. Il-koll se nġorru l-konsegwenzi tad-deċiżjoni tagħna. Iż-żwieġ u l-familja huma esperjenza l-qalbna qalu l-isqfijiet u hemm bżonn ninvestu aktar għat-tisħiħ tagħhom. Dan l-appell ma jistax jaqa' fuq widnejn torox qalu l-isqfijiet. Hemm bżonn ta' maturità ċivika u kristjana fid-deċiżjoni li se tolqot l-imġieba taċ-ċittadini u l-ġid komuni tal-pajjiż. Littra pastorali tgħid li l-isqfijiet japprezzaw id-dispjaċir tal-persuni li żwieġ tagħhom falla, imma qalu li l-fatt li min huwa mġarrab iħoss id-dispjaċir għall problema tiegħu jikkonferma kemm iż-żwieġ huwa ta' għożża għal Malta bħala nazzjon.